ċifri pubblikati għax-xahar ta' Mejju juru li l-prezzijiet f'pajjiżna komplew jisparaw il fuq dan hekk kif ir-rata tal-għolli tal-ħajja għax-xahar li għadda skont il-Eurostat żdiedet għal 2.7%. Din l-istatistika uffiċjali tikkonferma trend konsistenti fejn il-prezzijiet f'Malta qed jiżdiedu xahar wara l-ieħor, xi ħaġa li qed tiġi nnotata anke minn diversi familji li qed isibuha ferm diffiċli sabiex iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Intant iċ-ċifri tal-Eurostat juru li sa minn Diċembru kien hemm żieda kostanti fir-rata tal-għolli tal-ħajja f'pajjiżna. Dan fih innifsu jikkontrasta ferm ma' dak li qed jesperjenzaw popli oħra madwar l-Ewropa. Fil-fatt fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ir-rata tal-għolli tal-ħajja niżlet għal 2.2% minn 2.4% f'April. L-inqas rata ta' inflazzjoni kienet irreġistrata f'Ċipru, Franza u l-Irlanda. Pajjiżi oħra bħall-Italja, Spanja, l-Ġermanja, Slovenja, l-Portugal u d-Danimarka għandhom prezzijiet ferm irħas minn dawk f'pajjiżna. Din il-pjaga tal-għolli tal-ħajja ilha xhur sħaħ taffettwa lil ħaddiema, l-familji, l-anzjani u l-pensjonanti, kif ukoll in-negozji infushom li jimpurtaw prodotti minn barra u li mhu jsibu ebda appoġġ min-naħa tal-Gvern. Il-Partit Nazzjonalista ilu jimbotta diversi proposti, iżda Robert Abela qed jibqa' jitfa' din il-problema serja taħt it-tapit.